Il-blogger Daphne Caruana Galizia kienet iddikjarat fuq il-blog tagħha li nies qrib il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Zelija kienu qed jedduha b'ħajjitha. Caruana Galizia li nqatlet fi splużjoni ta' karozza bomba 2 wara nofsinhar ilha għal dawn l-aħħar 3 xhur tikteb artikli dwar il-kap nazzjonalista Adrian Zelija u nies assoċjati miegħu. Fost oħrajn hija allegat li Zelija għandu kont bankarju f'Jersey li fih qalet li daħħal miljun sterlina minn ċirku kriminali ta' prostituzzjoni f'Soho. B'reazzjoni għal dawn l-allegazzjonijiet, Zelija ħareġ jattakka bosta drabi lil Caruana Galizia u għajjara giddieba. Fi blog publikat taħt it-titlu Here's a little something that people like Adrian Zelija need to look at, miktub fi 3 ta' Settembru li għadda l-ħabta ta' 2:15 ta' filgħodu, Caruana Galizia kidbet li f'dawk il-ħinijiet kienet qed tirċievi messaġġi minn membri tal-marmalja ta' Adrian Zelija li kienet spiċċuta. Palissa qiegħda nirċievi messaġġi minn membri tal-marmalja ta' Adrian Zelija jgħidu mingħajr punteġġatura li fal-bosta marki ta' esklamazzjoni fl-aħħar li spiċċuta, rest in peace, hu pillola velenuża u bosta rimarki oħrajn, kidbet il-blogger. Lil dawn in-nies qrib Adrian Zelija, Caruana Galizia kidbet li wiġbithom li hija kienet ilha tikteb 30 sena u baqgħet ħajja taħt 5 Prim Ministri u kapijiet tal-Oppożizzjoni. Intant, meta kienet jieħu sehem fi programm fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista, l-eks kummissarju tal-Pulizija John Rizzo qal b'mod kategoriku li ħadd ma jista' jasal għall-ebda konklużjoni. Omiċidi kellna diversi. U nemmen kollha kellhom xi tip ta' mottiv. Minn ħaġa u minn l-oħra. Kollha kellhom mottiv. Kellu mottiv speċjali, ġurnalista. Iva, jien mhux qed ngħid lele. Imma kollha kellhom xi tip ta' mottiv minn ħaġa u minn l-oħra. Dan kien isma' qod wieda għal hekk baba qegħdin ngħidu. Is-Surizzo qal li ħadd ma jista' jitkellem b'ċertu awtorità qabel ma jsiru l-investigazzjonijiet neċessarji biex jiġi stabbilit min kien il-moħħ wara dan il-qtil. Però again, jien ma nistax naqqas tasal dil-konklużjoni, għax sakemm inti ma tkunx taf il-veru mottiv, ma tistax tasal dil-konklużjoni. M'hemmx il-persuna ħatja. Bir-rispett kollu lejn kulħadd, jien ma rridx lider ħellu ma rridx lider, ma tistax tasal dil-konklużjoni, għax inti biex tasal dil-konklużjoni, tkun taf first and foremost minn qatel u għal xiex qatel. Hemmhekk inkun nista' nitkellem ċertu awtorità, jiġifieri ma nistax nasal dil-konklużjoni li minn qatel għalhekk.